Jidher li qed ikomplu jixxejnu t-tamiet li l-Gvern ta' Muscat iżomm mal-wedi li jagħmel fil-manifesti elettorali tiegħu diversi drabi, jiġifieri dik li jibni trakka jew korsa tal-karozzi għad-dilettanti tal-motorsport. Il-manifest elettorali tal-Partit Laburista tal-2017 kien jgħid hekk: wara li saru l-istudji neċessarji se tinħareġ sejħa sabiex pajjiżna ikollna racetrack għat-tiġrijiet tal-karozzi. Iż-żona identifikata li fiha għandha tinbena din ir-racetrack hija f'Taqali. Dan wara li l-manifest tal-Partit Laburista ta' 6 snin ilu għall-elezzjoni tal-2013 kienu wkoll wieħed trakka tal-karozzi għad-dilettanti ta' dan l-isport. Interessanti l-fatt li din mhux l-ewwel darba li l-Partit Laburista wieħed li jibni trakka tal-karozzi. Fil-fatt, il-manifest tal-Malta Labour Party lura fl-1971 ukoll għamel dan, fejn qal li għall-adulti huwa neċessarju li n-nazzjon jipprovdi ċentru għat-tiġrijiet tal-karozzi. Tamiet li forsi din it-trakka tista' minflok issir fħalfar, sfaxxaw ukoll hekk kif issa jidher li din iż-żona hi l-unika waħda li fadal li tista' tiġi żviluppata f'żona industrijali u għaldaqstant m'hemmx lokal bini ta' trakka hemmhekk. B'ħafna dilettanti li issa ilhom is-snin jistennew li l-Gvern iwettaq dak li ilu żmien twil wieħed, tħallew tista' tgħid bla tama li dan jista' qatt iseħħ.